Sa mill-ewwel jiem wara li reġa' ingħata l-fiduċja tal-poplu f'Marzu li għadda, il-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela beda jwettaq dak li wiegħed fil-manifest elettorali Malta flimkien. Minn mindu kiseb l-akbar mandat elettorali fl-istorja ta' pajjiżna, il-Partit Laburista kompla iwieżen lill-familji u n-negozji bi stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija, tal-fjuwil u taċ-ċereali fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent li ġabet magħha l-invażjoni Russa fl-Ukrajna. Kif kien imwiegħed fi żmien mitjum mill-Parlament għaddiet il-liġi tal-IVF biex aktar persuni ikunu jistgħu iħadnu tarbija u jsiru ġenituri f'pajjiżna stess. Apparti minn hekk mill-Parlament għaddiet riżoluzzjoni li permezz tagħha art verġni fiż-żonqor se tibqa' mhux mittiefsa. Art fil-kottonera li kellha tinbena mill-American University of Malta se tingħata lura lin-nies waqt li Smart City se jingħata il-ħajja u ssir waħda mid-destinazzjonijiet ewlenin f'pajjiżna. Dan fil-waqt li fi Smart City se jinbena wkoll il-kampus il-ġdid tal-ITS, filwaqt li fiż-żonqor se jsir il-Park Nazzjonali tal-Imwadar. Mill-bidu ta' Awwissu iddaħħlu fil-liġi Maltija drittijiet ġodda li jassiguraw kwalità ta' ħajja aħjar lill-familji Maltin u Għawċin. Din il-liġi tinkorpora 4 drittijiet, l-10 tiem leave tal-paternità, il-leave ta' 4 xhur għal ġenituri li xarej minnhom ikunu mħallsa, 5 tiem leave tal-carers u dritt tal-flessibilità fuq il-post tax-xogħol. F'Diċembru il-Gvern daħħal fis-seħħ il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kumpens għaż-żieda tal-għoli tal-ħajja magħrufa bħala l-kola. Din il-miżura saret wara li f'perjodu qasir kien hemm bil bejn sħab soċjali dwar dan il-mekkaniżmu addizzjonali li se jkompli iwieżen lil dawk l-aktar vulnerabbli. F'dan l-istess xahar, il-Gvern ħabbar li l-benefiċċju tal-in-work benefit se jkun qed jingħata b'mod awtomatiku mingħajr ma wieħed għandu japplika. Permezz ta' dan, aktar familji se jgawdu minn dan il-benefiċċju soċjali b'investiment totali ta' 17 miljun euro. Apparti minn hekk mis-sena skolastika li bdiet f'Settembru li għadda, madwar 2000 tifel u tifla żvantaġġjati bdew jibbenefikaw minn għajnuna aktar wiesa' provduta permezz tal-iskema 9. Dawn l-istudenti jistgħu igawdu minn uniformi b'xejn, stationery bla ħlas, fotokopji bla ħlas u attivitajiet ekstrakurrikulari bla ħlas mingħajr ma jridu jażlu waħda jew mhux l-oħra. Il-Gvern beda jaħdem ukoll sabiex iwettaq wegħda ewlenija oħra, dik ta' spazji pubbliċi ħodor viċin id-djar tan-nies b'investiment ta' 700 miljun euro għal perjodu ta' 7 snin. Għal dan il-għan il-Gvern se jkun qed iwaqqaf l-Aġenzija Project Green sabiex tieħu ħsieb dawn il-proġetti li se jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin. Ftit tal-ġimgħat ilu, f'intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-għanewlieni tiegħu huwa li jwettaq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Kieku kellek tgħid jiena nixtieq inħalli bħala l-legacy ta' Robert Abela. Apparti ovvjament is-suċċess tiegħek personali, ma l-legacy x'tixtieq tkun il-legacy? Naħseb is-suċċess personali huwa sekondarju ferm. Li nixtieq inħalli huwa il-manifest Malta flimkien fl-proposta tiegħu li f'din il-leġislatura jkunu implementati kollha.